Diġà hemm nies li qegħdin jibatulna u jikkummentaw dwar li huma għaddejjin minn din il-ħaġa. U aħna se ngħidulhom illum ngħidulkom x'tista' tagħmel għaliex hemm żvilupp interessanti biex jgħinukom. Sadattant għandna lil Ruth u lil Judy. Intom kontu imsawtin u msawtin sew. Judy, inti ġieli ħsibt li r-raġel kien se joqtlok dak li kienet jagħmel? Kull darba li sawatni. Umbattant konti li naqla. Ġivi taqla xi tfisser? Naqla swat ma memx siġġu, memx oġġett fideħ l-iktar xeba li kiena kbira meta dawar il-ħabel bit-tminja, daw tal-bjar il-kbar u tefaw ġol ilma u bedajtini fuq dari, immaġina imdawar bit-tminja, ħabel imdawar bit-tminja. Ġol ilma, ma xoġġa fal xarbu biex qalu li biex jitqal il-ħabel. L-ikbar xeba dik. Biex iweġġak, biex ma jemniex, dari, għamilt xhur ma nistax infiq. U xeba oħra tani ta' għajnejja, kont sa nitilqu tani xeba ta' kuna fuq għajnejja, 16 pont. L-oħrajn kbar ukoll. Imma mbagħad ġbajt pepli. Imma pereżempju kien jiġi bis-sikkina għalik? Jiġi, mitlaqa ta' sikkina, jien nibża ħafna mis-sikkina. Jien nibża ħafna mis-sikkina. Pero verver ma nibżax minn sikkina nibża. Kien għamel ħabta djem jagħmel li ma u ngħidlu ejja taħa neħilsuha. Għax ġbajt. Ġbajt, kont ġbajt f'dik il-ħajja, ma li ma rridx joqtonni. Li nawej meta bniedem ikun marit, lejra li kellu kien marit, li kien iħobbni, li kien iħobbni. Il-bniedem meta jkun għajjur ikun iħobb, iridek tiegħu biss. Anki eżempju jekk inkunu barra u ħareġ xi ħadd lejja, all right? ħajajdlu xaħġa kemm għandek mara smart jew ke ħanasal id-daru jtini xeba. Ma dik mhix imħabba mhux hekk. Le, maħabba li jom, imġienen. Biex ma ngħidux imġienen, moħħhom ma jkun ġo posthom, imħabba li jien qatt ma ħabbejtu. Qatt. Laqas meta żewwixtu għaj li għaliex. Jien iżewwixtu għax ħriġt ilha. Taf kif kienu qabel l-antiki, għax ħriġt ilha jien I don't care. Jien dejjem għadt it-tarbija ritta jien. Lilu ma rittux, għax ma kienx tajjeb. Qed nifhmek sew li inti kontan ġbajt li kont tgħidlu oqtolni issa. Ta' kont ngħidlu għata ħanek il-suq. Ma tistax tissapporti iktar. Ma nistax ngħix iktar. Okay. Inta għamil subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank, jekk le tista' tagħmilha issa. Le, bis-serjet qed ngħidlek issa. Ħanistennik. Okay. L-istra kemm seddum di buttuna ta' kull min.